Il-kaptan Ferguson kien preżenti fi triq il-Ifran u fix-xhieda tiegħu ammetta li ra tnejn jew tliet tiri sparati mis-suldati Ingliżi. Tista' tispjega fit-tettal x'ġara fi triq il-Ifran nhar is-7 ta' Ġunju? Aħna mxejna lejn id-dar li kienu qegħdin ixissru. Ħareġ il-Majur Irriċi u qal lis-suldati biex jixterdu ma' triq quddiem iż-żewġ triqat, Seta San Giovanni u Seta Santa Lucia. L-ordni tiegħu kienet li nikkargaw u noqgħodu għarkub tgħina. Il-fuq dak il-ħin kienet 40 jarda il-bot. Jien ma rajthom xirtiraw kif is-suldati poġġew irkub tiegħu. Meta s-suldati jagħmlu dak li ordnawhom, jien mxejt quddiemhom, ngħid li m'għandux isir sparar mingħajr ordni. Ir-raġuni l-ala kelli nimxi quddiemhom hija għax kien hemm ħafna frattarija. Il-folla l-isfel mit-tela bdiet tersaq u l-Maġur Irriċi ta' ordni li nwaqqfu dik il-folla f'xi 10 suldati. Il-Maġur Irriċi it-Terent Osborne u jienu. Meta konna kważi fil-bidu tat-tela, il-Maġur Irriċi ordnali nerġa' lura għall-kumplement u noħodhom rasa tal-Pulizija. Jien sejjer rajt tnejn jew tliet tiri sparati minn nistana. Ġrejt ngħid hold your fire u ġrejt bejn is-suldati u xi drabi kelli nżommhom. Jien allura ħadt lis-suldati lejla sa tal-Pulizija. Iħin kollu għadna ngħidu lis-suldati biex ma jisparawx bla ordni.